toħroġ minn qoxortok, ħallini narak kif titbissem wiċċek jixel ħafna żbaħ mill-wart. Ejn inħażes paġna fi ktieb li ma jintemx, fi żminijiet mhu drama intmu żbieħ li tixxel bel. Dan il-mieli ejja nagħmlu flimkien, dan il-mieli ħala waqafni, dan il-mieli ħala waqafni, dan il-ksieħ, il-bard, il-xita mumiex se jberdu l-qalb, il-fjamma li jem tixel dimma tintefa' qatt. Tista' tixel l-akbar stilla għażdur li ma jiswa xejn, jem tħossok ġewwa mdejja f'qalbek ma jixel xejn. Dan il-mieli ejja nagħmlu flimkien, dan il-mieli ħala waqafni, dan il-mieli ħala waqafni, dan Emmek naħseb